Ġurnata sabiħa u xemxija, illum daħlu fit-tielet jum tagħhom iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-karnival. One News tkellem ma' diversi dilettanti tal-karrijiet u tqalulna kemm jinvolvi xogħol, ħin u anki flus biex wieħed ikollu karru lest finalment għal din il-festa. Il-karrijiet tal-karnival li f'dawn il-jiem qed jallegraw tant nies jinvolvu ħafna xogħol u dedikazzjoni. Bħala xogħol jinvolvi ħafna, nistgħu ngħidu li jgħaddi karnival u nibdew naħsbu għalli jkun ġej. Eżempju dan għax-xogħol li kien fih, qisu ġimgħa wara karnival bdejna. Dis-sena dan il-karru għamilnieh f'xahar u ġimgħa għax peress li qalbunna l-maħżen ma kenniex dawl, bdejna naħdmu fuq generator, allura dan ġabunna d-dawl l-aħħar xahar u iddeċidejna li nagħmluh l-aħħar xahar. Xortar nexxielkom iġifieri. Iva, nġildu mija u jinnexxilna. Għana kif nispiċċaw dal-karnival, narġaw naqbdu naħsbu għal sena oħra. Għedin bħala teamwork u nibdew jisu bejn Marzu u April nibdew nippreparaw għal sena d-dieħla. U kif jagħmlu biex iġibu l-flus u jkunu jistgħu jaħdmu dawn il-karrijiet? Is-sistema hija jtina sussidju l-gvern, sawa, u mbagħad plus ikun hemm l-sponsors. Bismillah ma għanix sponsor, veri karru għat ma jista' jsir. Noħoġġu ħafna flus, ġifi laqas tibda bil-flus li tukuma. Imma grazzi għall-sponsors, illi nista' ngħid li tis-sena ma kienx ħażina għalina mill-sponsors. Ġbanna, imma xorta il-flus jibqgħu joħorġu mill-but. Eżempju dan il-karru ġina ma' 7,000 euro. Issa l-gvern kull ma jtik huwa 1,000 euro. Għan ġebċer flus, il-gvern jisvenna sponsors għalija jimbax għal-livell l-ħaq l-lum. Staqsejna wkoll id-dilettanti x'jaħsbu li kieku fil-karrijiet tal-Karnival Malti tidħol is-satira. Nibża li jkun ħafna siġerazzjonijiet. Però tiġi sabiħa kieku fimni. Kollhom jagħmlu satira, kollok iktar fuq tagħmel xi ħaġa oħra fimni bħala suġġett ta' karru għax naqra problema biex dejjem minn sena l-oħra tara kif ħadd ikrea l-karru u da. Ara, jien naħseb jien ma' 45 sena illum. Is-satira ilha tissemma ħafna. Imma bil-dak li hawn ħadd mill-gwarat ngħidlek li m'hawnx min jaċċetta. Għax monna fuqhom huma qiebsa.